Nar il-ġimgħa 18 April, propju fjum il-ġimgħa l-kbira se tkun qed issir maraton oħra b'Risq Puttino Cares li se tixxandar b'mod dirett fuq Net Television u l-istazzjonijiet l-oħra kollha bejn id-9 ta' filgħodu u 3 ta' wara nofsinhar u mid-9 ta' filgħaxija sa nofs il-lejl. Puttino Cares jgħinu pazjenti li jkollhom bżonn it-terapija għal kura tal-kanċer fl-Ingilterra. Pazjenti li fil-passat fl-imkien mal-qraba tagħhom kellhom ifittxu u jħallsu għall-akkomodazzjoni tagħhom. Xi ħaġa li kienet iżżid ma' tbatija li kienu diġà għaddejjin minnha. Puttino Cares mess ma' din il-problema u ħass il-bżonn li jipprova jsib mezz kif jgħin f'din is-sitwazzjoni u għalhekk kienu bdew jgħinu l-tfal morda bil-kanċer. Dan apparti li matul is-snin, Puttino estenda wkoll l-għajnuna għall-adulti. Illum il-ġurnata bejn 60 u 90 pazjent jivvjaġġaw kull xahar bil-maġġoranza tagħhom imorru fl-isptarijiet fiċ-ċentru ta' Londra. Puttino Cares għandu tiġà 20 appartament ħdejn l-isptar Royal Marsden f'Sutton u issa investew ukoll fi proġett ieħor li jinsab 10 minuti mix il-bot minn Great Ormond Street Hospital ħdejn Russell Square biex bekk il-pazjenti u l-qraba tagħhom ma jkollhomx għalfejn ħallsu eluf kbar, speċjalment jekk ikollhom idumu xhur jew saħansitra snin għall-kura. Puttino għamel 7 snin ta' tfittxija intensiva biex isib proprjetà li hija bla ċens sabiex il-binja tibqa' tal-poplu Malti għal dejjem. Il-Fondazzjoni Puttino Cares għalhekk ġiet irreġistrata bħala għaqda volontarja fl-Ingilterra biex ikunu jistgħu jifrankaw mir-rati tal-vat fuq il-ħlasijiet tax-xogħlijiet tal-kostruzzjoni. Issa wara ħidma intensiva, Puttino applika u kiseb il-permess għal solar ieħor sabiex bekk ikollhom 29 appartament fiċ-ċentru ta' Londra lesti biex jilqgħu b'xejn il-pazjenti u l-qraba tagħhom fil-mument tal-bżonn.